Mid-9 ta' April li ġej il-kawżi kollha li għandhom x'jaqsmu ma' kumpaniji jew ta' natura kummerċjali ser jibdew jinstemaw b'mod separat quddiem il-Qorti tal-Kummerċ li twaqfet f'dawn l-aħħar jiem. Il-qorti li se topera b'mod separat minn qrati oħra se tkun ippreżeduta mill-imħalfin Joseph Zammit McKeon u Mark Ketkuti li ntażlu mill-Prim Imħallef biex ikunu huma li jisimgħu dawn il-kawżi li bħalissa jinstemaw quddiem il-qrati ċivili. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Bonnici qal li din il-qorti ser taħdem mod differenti minn qrati oħra għax ser tagħmel użu mill-aħħar teknoloġiji. Avukat li jiftaħ kawża fil-Qorti tal-Kummerċ fis-sezzjoni l-ġdida tal-kummerċ se jkollu faċilitajiet li avukati li jiftħu kawżi oħrajn b'mod ġenerali m'għandhomx. U ħanamlu din il-ħaġa għaliex irridu li dan is-settur igawdi minn faċilitajiet li jkunu in line mal-ħtiġijiet tad-dinja tal-kumpaniji. Per eżempju li wieħed jiftaħ il-kawża tiegħu online mingħajr il-bżonn li jmur fir-reġistru fiżikament tal-qorti. U dan huwa l-mod kif iridu nimxu l-qudiem għal dan il-qasam tan sensittiv għal pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal li twaqqif ta' din il-qorti saret fuq xewqa ta' diversi negozjanti bilan li tonqos il-burokrazija u anke żmien ta' stennija li jfisser telf ta' flus. Tkun qiegħda torqod diversi bnadi affarijiet fosthom ħażit il-kompetittività billi tnaqqas il-burokrazija ta' pajjiżna, ħatejna wkoll biex nippromovu lil pajjiżna bħala settur speċjalizzat ukoll fejn jidħol il-kwistjonijiet legali għandhom x'aqsmu għall-kummerċ. U għal-għadi mbagħad tkun qiegħda tgħinna biex anke nippromovu industriji ġodda fosthom eżempju fil-qasam diġitali fejn hemmhekk iż-żmien u l-effiċjenza huma importanti ħafna, grazzi għal il-qorti tal-kummerċ ħatkun tista' jitħolqa oħra mill-katina sabiex inkomplu nippromovu il-Malta bħala ġurisdizzjoni ideali sabiex inti topera minn ġo pajjiżna. Il-Qorti tal-Kummerċ kienet teżisti sa snin disejn hemm meta xi raġuni tneħħit mill-amministrazzjoni ta' dak iż-żmien bil-konsegwenza li żdiet id-dewmien biex jinqatgħu il-kawżi.